ċifri maħruġa għax-xahar ta' Novembru jikkonfermaw li l-pis tal-għoli tal-ħajja qed ikompli jsir morsa għal familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt l-istatistika tal-NSO tindiga l-indiċi tal-prezzijiet għal Novembru żdied b'1.4% meta mqabbel ma' Ottubru. L-NSO stess ikkonferma li din hija tendenza li issa ilha għaddejja sa minn frar li għadda, b'żidiet fil-prezzijiet xahar wara l-ieħor għalkemm f'Novembru iż-żieda kienet waħda qawwija immens. L-akbar żidiet kienu reġistrati fil-prezz tal-ikel u x-xorb, lukandi u ristoranti, trasport, ħwejjeġ u kif ukoll spejjeż marbuta ma' apparat domestiku u anke d-dawl u l-ilma. Dan kollu jkompli jikkonferma li l-pis tal-għoli tal-ħajja qed jinħass fuq kulħadd mod partikolari fuq dawk l-anzjani u l-familji li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u li ma joffordjawx illi jixtru l-affarijiet bażiċi. Dan apparti l-pis tal-prezz tal-mediċini u anke l-kontijiet tad-dawl li raw żidiet kbar fl-aħħar xhur. Il-Partit Nazzjonalista ilu dawn l-aħħar ġimgħat jappella lill-Gvern Laburista sabiex jindirizza il-problema tal-għoli tal-ħajja. Iżda diversi ministri u deputati tal-Gvern, inkluż il-Prim Ministru innifsu, qed jippruvaw ipinġu stampa feliċi, b'ħafna minnhom iġibu l-iskuża li l-ħajja qed togħla madwar l-Ewropa kollha.